L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Dak żgur qatilha. Hekk qalet it-tifla ta' Ritellu lill-Ispettur Joseph Gawċi meta ċemplet fuq il-mowbajl ta' omma. Dan ħareġ mix-xhieda tal-Ispettur Gawċi hekk kif il-ħamis beda jinsema l-ġuri ta' Lawrence Sabina ta' 32 sena mill-Ghana li qed jiġi akkużat bil-qtil tal-eks sieħba tiegħu Ritellu f'appartament fejn siedem. Meta seħħ id-delitt, il-koppja kienet għaddejja bi proċeduri oħra relatati ma' violenza domestika. Fuq il-pedata tax-xhieda, l-Ispettur Gawċi qal li meta daħal fl-appartament sab lill-vittma fl-art u libsa l-piġama. Huwa żied jgħid li kien tkellem mas-surġent tal-Pulizija fejn spjegalu li kien Abina li saba bla ħajja. Spjega li għall-ewwel il-Pulizija mxew fuq it-tesi li l-vittma mietet mewta naturali, iżda mill-awtopsja ħareġ li l-vittma ġiet fgata wara li nsabula wkoll tbenġin li seta' indika li l-akkużat ħebb għaliha. B'hekk inħareġ mandat ta' arrest fil-konfront ta' Abina. L-Ispettur Gawċi kompla jixetti fl-ewwel interrogazzjoni mill-Pulizija Abina kien qal li filgħodu kien kellem il-vittma u ħalliha fis-soda meta ħareġ. Abina qal ukoll li meta mar id-dar wara x-xogħol kien saba mejta. L-akkużat qal ukoll li l-lejl ta' qabel ħarġu jaraw film tal-biża', marru d-dar u pparteċipaw f'attività intima flimkien u raqdu. Abina ġaħat ukoll li qatilha. David Sasej ta' 21 sena inżamm arrestat wara li ammetta li weġġa' gravi mara fil-Belt Valletta. Il-qorti ippreseduta mill-Maġistrat Estit Mejgrima semet l-akkużat ġie mixtru wkoll li jgħix ħajja ta' qas u vagabundaġġ. L-akkużat wieġeb ħati għall-akkuż miġuba kontrih. L-avukat difensur Ilona Xkemri qalet lill-qorti li fid-dawl tal-provi li għandhom f'idejhom u l-fatt li l-akkużat ma jinflaħx jħallas spess tal-qorti se jkun qed jerġa' jikkonferma l-ammissjoni tiegħu. Intant, il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Jurgen Dalli talbet lill-qorti biex tikkunsidra l-inqas pjena possibbli għall-akkużat wara li kkopera bi sħiħ mal-Pulizija. Il-prosekuzzjoni qalet ukoll li l-qorti għandha tikkunsidra ordni ta' trattament għall-akkużat biex jeleb il-vizzju tax-xorb li għandu. Is-sentenza se tkun qed tingħata fil-21 ta' Marzu li ġej. Tyson Buġejja ta' 28 sena li ġra qiegħed jinżamm taħt arrest wara ġie mixli ta' daqqa ta' pom f'wiċċ l-eks sieħba tiegħu f'Diċembru li għadda, reġa' ġie akkużat li qed jiffastidja lill-istess allegata vittma mill-ħabs stess. Fil-qorti jinstema kif l-akkużat li huwa mill-Bergu għamel dan minkejja li kien ingħata ordni biex ma jkellimx jew javviċina lit-tfajla. Il-prosekuzzjoni spjegat li l-Pulizija għandha fil-possess tagħha aktar minn 20 recording ta' telefonati li għamel l-akkużat lill-vittma. Buġejja wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġuba kontrih u reġa' ittieħed fil-faċilità korrettiva ta' Kordin.